Il-President Miriam Spiteri de Bono nediet l-ewwel edizzjoni ta' The 10 Km Sistrina Palace Run, inizjattiva ta' ġbir ta' fondi b'risq il-Malta Community Chest Fund bilan nidin tkompli tappoġġja l-missjoni tagħha biex tassisti lill-individwi u familji vulnerabbli fis-soċjetà. Waqt il-konferenza li nediet l-attività l-karità ħaddu sem ukoll il-Maġġur Richard Vassallo li ħareġ bl-inizjattiva u Joseph Mikallev, veteran fl-organizzazzjoni tal-Maratoni f'Malta. Kif jindika l-isem din il-ġirja li mistenni tibda ssir kull sena se tinvolvi 3 palazzi presidenzjali, dak tal-Verdala fil-Busket, ta' San Anton f'Ħattartu u ieħor fil-Belt Valletta. Kull sena r-rotta tal-ġirja ddur ma' 2 minn dawn is-siti storiċi b'tirdi tiċċelebra l-wirt kulturali Malti waqt li jinġabru fondi għal kawża ġusta. L-ewwel edizzjoni ta' din il-ġirja se ssir nhar il-Ħadd 15 ta' Ġunju li ġej, bil-parteċipanti jibdew mill-ambjent pittoresk tal-Palazz Verdala u jgħaddu mir-rotta panoramika ta' 10 km li tispiċċa fil-Palazz ta' San Anton. Ir-rotta ġiet iddiżinjata bir-reqqa biex tkun veloċi u favorevoli u dan jagħmilha l-iktar ġirja ta' 10 km maġra fil-kalendarju tal-ġiri lokali. Għalhekk hi ideali kemm għal dawk li jikkonkorru b'mod kompetittiv kif ukoll għal dawk li jridu jipparteċipaw b'mod rikreattiv u jgawdu esperjenza pjaċevoli u sodisfaċenti. One News tkellem mal-eċċellenza tagħha li qaltilna li kull parteċipant li jtemm il-ġirja se jingħata medalja. Il-medalja li jieħu kull sena, ġifieri għal kull tiġrija se jkun hemm medalja. Dinna fl-aħħar tingħaqad f'medalja magħmula minn 4 biċċiet li juru li kien hemm parteċipazzjoni konsistenti, li kien hemm impenn konsistenti, illi min jieħu sem juri illi hemm il-kontinwità wkoll fl-għajnuna kif il-bżonn. Kif hemm bżonn li jsir kważi kuljum. Trid tkun hemm il-Community Chest Fund kontinwa biex fejn hemm il-bżonn tkun ta' forċina.